L-aħħar ġimgħat id-dinja bankarja kienet imqanqla minn direttivi tal-ħaddiema tal-Bank HSBC imposti mill-Unjoni Maltija l-impjegati tal-Bank l-MUBE. L-aħħar direttivi kienu ġew sospiżi it-tnejn 29 ta' Settembru. Madankollu fl-aħħar sigħat l-MUBE reġgħet daħlithom fis-seħħ wara li ddikjarat li l-bank mhux joffri kumpens xieraq lill-ħaddiema tiegħu. Fil-fatt millum il-ħaddiema ġew ordnati biex fost l-oħrajn ma jużawx is-sistemi tal-bank u ma jattendu għall-ebda laqgħat interni. Fl-isfond ta' din il-kwistjoni Direttur Ġenerali tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjieg Diane Vella Muscat spjegat li bħal kull tilwima oħra li fihom tinvolvi azzjonijiet jew direttivi, id-Dipartiment ikun membru attiv bejn il-partijiet. Dwar is-sitwazzjoni preżenti hija qalet li tinsab pożittiva. Naraw xi ħaġa li hija ta' portata nazzjonali ta' importanza kbira. Allora wieħed jistenna li din mhux se tissolva millum mal-għada, però ninsab pożittiva diskussjonijiet għaddejjin biex finalment il-partijiet isibu kif ngħidu hekk il-win-win situation għaż-żewġ naħat. Iċċarat li fil-waqt li id-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjieg offra spazju għal diskussjoni, id-Dipartiment ma jkollux rwol attiv fin-negozjati. Fil-waqt li d-Dipartiment ma jidħolx bejn in-negozjati taż-żewġ partijiet, però jipprovdi s-servizzi tiegħu fejn dawn jinstallaw għal xi raġuni jew oħra, jew inkella jkollhom bżonn anke chairperson li huwa d-Dipartiment li jkun imparzjali. Mistoqsija kif jiġu mħarsa l-ħaddiema involuti hija sostniet li d-drittijiet tal-ħaddiema qed jiġu salvagwardjati mill-MUBE.